Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex kredibbli meta jitkellem dwar il-qasam tal-enerġija u dan kif ammettew attivisti ewlenin nazzjonalisti stess fil-Google Group li kien imexxi Tonio Fenek. Sostna dan fi stqarrija l-Partit Laburista għad-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil li skontu l-Gvern falla fil-qasam tal-enerġija. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil għadu mhux jirrikonoxxi kif fl-aħħar sentejn taħt Gvern Laburista raħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-Malta qed terġa' tqum fuq saqajja u l-heavy fuel oil mhux se jkun qed jintuża aktar fil-ġenerazzjoni tal-elettriku. Il-Partit Laburista spjega kif weda ewlenija twettqet hekk kif il-familji u n-negozji qed igawdu minn traħħis tal-kontijiet u s-suċċess fil-qasam tal-enerġija qed ikun iċċertifikat b'mod regolari mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali. L-aktar riċenti kienet Standard & Poor's li semmiet il-proġetti u l-investimenti ġodda f'dan is-settur bħala elementi kruċjali biex it-tkabbir ekonomiku ta' Malta jibqa' 4 darbit ogħla mill-medja taż-żona euro.